Fl-okkażjoni tal-ftuħ ta' 15 il-Parlament, il-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono fissret il-viżjoni tal-Gvern bħala pjan ta' ħidma ambizzjuż imsejjes fuq l-aspirazzjonijiet ta' kull min jgħix f'dan il-pajjiż li jagħti ċarezza u serħan il-moħħ li dan il-pajjiż sa jkompli jibni fuq dak li kiseb għal Malta aktar ġusta, aktar dinamika u sostenibbli. Il-Gvern jemmen fil-qabża li jmiss imxejna tant li llum pajjiżna jista' jagħżel il-kwalità minflok il-kwantità. Innotat li dik tas-Sibt 30 ta' Mejju kienet elezzjoni ġenerali li ġrat f'kundizzjonijiet ġeopolitiċi partikolari immens. Ekonomiji ferm akbar minn tagħna qed jesperjenzaw effetti xejn sbieħ minħabba dawn ix-xokkijiet internazzjonali. Anzi, qed ikunu ċ-ċittadini ta' dawn il-pajjiżi li qed iħallsu l-prezz qares tal-awsterità. Din hija karatteristika ewlenija li se tkompli tiddistingwi l-ħidma ta' dan il-Gvern li għandu l-għajxin tal-ħaddiema, il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin fuq nett tal-prijoritajiet tiegħu. Il-kredu ta' dan il-Gvern qalet il-President u li ma jistax ikollok pajjiż li jaspira li jimxi l-qoddim jekk ma jkollux ekonomija li sejra tajjeb. Irrimarkat ukoll iżda li l-poplu għażel ukoll pjan ta' ħidma bbażat fuq il-valur tal-ħin li lilin mill-ekonomija, il-pagi u l-flus jagħti wkoll priorità lis-saħħa, il-ħin ta' kwalità, l-ambjent u l-kuntentizza tal-poplu Malti u Għawċi. Mingħajr ekonomija b'saħħitha u mingħajr dixxilpina fiskali, il-Gvern qatt ma kien se jkun f'pożizzjoni li jieħu deċiżjonijiet b'saħħithom biex Manuel Island u l-White Rocks jerġgħu jsiru tal-poplu. Semmiet numru ta' miżuri li ħarsu l-livell ta' għajxin tal-ħaddiema Maltin u Għawċin fl-aktar momenti ta' bżonn u l-bonus annwali ta' 1,000 euro mhux taxxabbli. Qalet ukoll in-negozji se jkomplu jsibu lill-Gvern spalla ma' spalla magħhom fl-investimenti li jagħmlu biex jagħmlu l-operat tagħhom aktar effiċjenti u innovattiv. Dwar l-edukazzjoni qalet li l-aktar proġett li jrid iwettaq il-Gvern għal din il-leġislatura u li l-kurrikulu nazzjonali jiġi aġġornat. Eżempju ieħor konkret fejn il-Gvern u impenjat li jkun qrib iċ-ċittadini f'kull pass tal-ħajja qalet u s-settur tal-anzjanità attiva. Il-bini u l-operat taċ-ċentru reġjonali tas-saħħa Ċensu Muren kien prova tal-kwalità li rridu nadottaw fi proġetti fil-qasam tas-saħħa. L-istess impenn se nagħmluh bit-twettiq tal-Master Plan għal riġenerazzjoni tal-Isptar Salluqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dwar is-saħħa semmiet ukoll li l-Gvern issa jkun qed jestendi s-servizzi tal-IVF sabiex aktar ġenituri ikunu jistgħu jsiru ġenituri għall-ewwel darba. Dwar Għawdex il-President qalet li spiċċa żmien li din il-gżira tiddependi fuq Malta għat kabir ekonomiku tagħha. L-inċentivi speċifiki li se jkompli jagħti l-Gvern lin-negozji Għawċin flimkien mal-investiment fil-Goza Innovation Hub se jagħmlu lil Għawdex destinazzjoni distinta għall-investiment, l-innovazzjoni u l-ħolqien ta' startups ġodda. Qalet ukoll li l-Gvern għandu miżuri ċari dwar kif se jilħaq il-miri tiegħu f'setturi oħra bħall-enerġija, l-użu tal-ilma u t trasport.